Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela qal li bil-bidliet fil-liġi proposti biex isaħħu s-sigurtà fit-toroq, kulħadd se jkun jaf il-konsegwenzi jekk jinqabad isuq taħt l-effett tal-alkoħol u droga. F'intervista fuq l-istazzjonijiet One, Dr. Bela spjega li l-liġi għandha lan li ssaħħaħ id-deterrent kontra sewqan perikolus u tagħti aktar għodda lill-uffiċjali tal-infurzar u rimarka kif fl-aħħar xhur kien hemm żieda qawwija fl-ispezzjonijiet tat-traffiku. Bejn Jannar u Awwissu saru aktar minn 2000 spezzjoni mill-Pulizija u madwar 6,000 roċek minn Transport Malta. Sostna l-bżonn ta' dixxiplina stretta għax fi kliemu m'hemmx lob mal-ħajja tan-nies. Dwar il-konsultazzjoni pubblika dwar il-liġi tal-ippjanar, Dr. Bela qal li daħlu 50 sottomissjoni bi kritika kostruttiva li fisser bħala sinjal ta' soċjetà b'saħħitha u b'sens ċiviku qawwi. Il-Prim Ministru xejjen l-espekulazzjoni li din ir-riforma se tissanzjona kull forma ta' illegalità u konferma li l-proċess tal-applikazzjoni kif inhu bħalissa se jibqa' fis-seħħ għal żviluppi ġodda. Fuq riforma internazzjonali fit-taxxa l-kumpaniji kbar, Dr. Bela ħabbar li b'deċiżjoni tal-Kabinett se titressaq liġi biex kumpaniji multinazzjonali li operaw f'Malta jibdew ħallsu rata ta' taxxa ta' 15% flok 5% bħala parti minn riforma internazzjonali magħrufa bħala Global Minimum Tax Rate. Qal li b'din ir-riforma Malta se tkun qed tiġbor it-taxxa minn kumpaniji li għandhom turnover ta' aktar minn 750 miljun euro fis-sena brata ta' 15%. Spjega li bekk Malta se jkollha dħul ġdid li bis-saħħa tiegħu il-Gvern se jkompli jqassam il-ġid li jinħoloq fejn hemm bżonn l-aktar. Hawnhekk il-Prim Ministru refera l-budget li jmiss u assigura fost oħrajn li apparti l-introduzzjoni ta' miżuri ġodda se jkomplu jissaħħu dawk passati, fosthom il-pensjonijiet. Dr. Bela konferma li s-sussidi fuq l-enerġija se jinżammu u l-ħidma dwar il-proġett tat trasport tal-massa għadha għaddejja. Żied ukoll ma jaqbilx li l-età tal-konsum tal-alkoħol għandha tiżdied imma saħaq fuq l-importanza tat-tissieħ tal-prevenzjoni b'kampanji edukattivi. Ġimgħa bogħod mill-ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Bela wera l-fema li dawk li sejjaħ bħala estremisti se jibqgħu imexxu lill-Partit Nazzjonalista. Dwar il-finanzjament tal-partiti, Dr. Bela qal li kap responsabbli ta' partit politiku irid jara li l-partit tiegħu iżomm il-finanzi tiegħu b'mod sostenibbli u mhux kif irid il-Partit Nazzjonalista jieħdu bailout mit-taxxi tal-poplu.